Carmen titlef lil żewġha Wilfred u tiktiblu poeżija. Tul-lagunija tiegħek hemm kont ħdejk, bil-lejl binar. Iżda kif is-siparju niżel, kollox ħesrem intem. Ħarist f'għajnejk, iżda int ma rajtnix. Bdejt inkellmek, iżda int ma weġibtnix. Ma smajtnix. Batlek idejk, bistek għannaqtek, iżda int ma ħassejtnix. Kont diġà ħadtu l-aħħar nifs. Il-vjaġġ tiegħek issa ntemm. Batejt fis-skiet, għaddilek l-uġieħ. M'għadekx ħosbin, spiċċalek it-tewdin fuq il-ġejjin. Ibqa' ċert li medlinu jien. B'kuraġġ kbir nħarsu l-qudiem, f'ħolqa waħda flimkien qegħdin. Int se tibqa' dejjem f'moħħna u f'qalbna, kif jixraqlek, strieħ fis-slim, fil-paċi u s-slim. Inħobbak Wilf. Profonda. Ħafna. Fil-fatt, meta miet ħassejt ħafna paċi. Għamilt li stajt miegħu ħafna. Kelli ħafna forza interna. Għad speċi naf li mhux għal-ħajja u rrid naraħ kuntent u ndur bih kemm nista'. Kelli jienu t-tifla u anki l-arus tagħha sapportajna ħafna l-xulxin. Apparti s-sapport tal-Hospice u dak importanti. Għal dawn il-familji għalli ħares ma kienx il-Hospice u għal-Hospice għalli ħares ma tkunx int. Grazzi tal-li ċċempel.